Qed joqrob it-tielet anniversarju mill-mewt ta' Dr. Victor Calvagna, pionier fl-onkoloġija pedjatrika u atleta akkanit li kien jipprattika triathlon. Dr. Calvagna miet fl-4 ta' Jannar tal-2022 kawża ta' inċident ta' traffiku li seħħ ftit tal-jiem qabel waqt li kien qiegħed jitħarreġ fl-isport preferut tiegħu. Mhuwiex faċli wara dak li kell kollu u las assoċjat ma' ċelebrazzjonijiet tal-festi tal-miliet u l-ewwel tas-sena. Però qed issir attività f'dan il-ġim żewġ għanijiet. Apparti milli qed tkun ikkreata l-kuxjenza u l-għarfien aħjar dwar l-importanza tal-eżerċizzju, qegħdin jinġabru wkoll fondi għal Puttino Girls, għaqda li kienet tant għal qalb Dr. Victor Calvagna. Mis-6 ta' filgħodu sa tard filgħaxija l-parteċipanti ħadu sehem f'workout infassal minn Kyle Micallef. Initiative started when a member of ours came to us 3 years ago and he worked directly with Dr. Calvagna because he's in pediatrics, and he said since Dr. Calvagna was a triathlete, why not try come up with something to honor his memory and his hard work. Ħadu sehem diversi atleti l-kol esprimew sodisfazzjon li qed iselmu b'mod konkret il-memorja ta' Dr. Calvagna. Dr. Calvagna ma ħafna ġid, niddedika ħin għall-kawża tiegħu. Hija workout mal-memorja ta' Dr. Calvagna u fil-fatt hija mqasma bħala triathlon. Għandna aspetti ta' rowing, għandna aspetti ta' burpees u għandna wkoll rota. Jiġifieri għandna kilometru fuq row, għandna 100 burpees u 3 kilometri rota għal 3 darbiet. Stasejna wkoll l-instructor Kyle biex jgħaddi messaġġ ta' faraġġ lil dawk li jitgerxu minn sfidi bħal dawn. Time and patience. Don't try to rush the process because it does take time. Għalli x-xogħol mediku ta' Dr. Calvagna salva l-ħajjiet ta' diversi tfal, karriera li sservi bħala simbolu ta' tama, reżiljenza u kompassjoni fost dawk li qed jiffaċċjaw il-pjaga tal-kanċer. Kyle għalli fit-tmiem l-avveniment issir donazzjoni wkoll il Puttino Cares, l-organizzazzjoni dedikata biex tgħin lil dawk it-tfal li qed iġarbu l-isfida tal-kanċer u l-qraba tagħhom.